Hello, welcome back għal video ieħor għal menu ġdid jiena Mara. Maltija imma ngħix l-Olanda, ġejt ngħix l-Olanda sentejn u 3 xhur insomma f'Jannar tal-2024. U f'da video ser naqsam magħkom 5 affarijiet li nimmissija minn Malta u 5 affarijiet oħra li ma nimmissjax. Però ħajkunu tipo serji u mhux ħajkunu, the typical nimmissja t-temp, il-familja, l-ikel, ix-xemx u x'naf jiena, jew ma nimmissjax it-traffic, jinnaf jew sħana. Ħajkunu xi affarijiet li forsi ma kontx nobsor li ħanimmissja jew ma nimmissjax insomma Malta u li fil-verità tibu ħallew impatt kbir fuq il-kuntentizza tiegħi u just il-ħajja tiegħi in ġenerali. Hekk forsi nagħti stampa daqsxejn aktar ċara fuq xi ġifieri tgħix barra minn Malta minn dik li s-soltu naraw online. Jekk intom ukoll tgħixu barra, ħallu l-kumment u għejduli x'timmissjaw u x'ma timmissjawx intom għax għandi kurżità. Mela ħanibdew. Nibdew bit-tajjeb, ħanibdew bit-tajjeb. L-ewwel ħaġa li nimmissja hija s-sistema tas-saħħa u din for sure hija xi ħaġa li ma kontx nobsor li ħanajt, to be honest, għax speċjalment tipo meta tkun Malta tibda tisma' ħafna li mater day understaffed u li hemm long waiting times għal ċertu appuntamenti, mhux biżżejjed sotot u x'naf jiena. Imma meta ġejt ngħixaw irrealizzajt kemm għandna xiex inkunu tipo grati għal fatt speċjalment li s-sistema tas-saħħa Malta hija b'xejn u hemm ħafna benefiċċji tipo bħal mediċini b'xejn u x'naf jien u kemm aħna speċjalment fortunati li m'għandniex għalfejn inħallsu health insurance mandatorja fix-xahar għax hawnhekk veru għalja hawnhekk inħallsu xi 150 euro fix-xahar u meta ngħidilkom prattikament kważi useless, ma nkunx qed neżaġera, għall-inqas fl-esperjenza tiegħi jiena vera ma tantx kelli esperjenza tajba hawnhekk l-Olanda fejn għandu xi qasam saħħa u vera kont noħodha for granted kemm faċli Malta tmur mill-lum għall-lum issib GP jew insomma tabib tal-familja biex niftehmu li jaqdik u jarak as soon as possible apparti li hemm ovvjament il-GPs b'xejn ġol polyclinics u inħoss again fl-esperjenza tiegħi li Malta kienu jieħduni aktar bis-serjetà u kont ninqeda ħafna iktar malajr u mhux b'ħafna paroli fil-vojt. Hawnhekk l-esperjenza tiegħi kienet ħafna mid-drabi li tipo they brush you off a lot ukoll speċjalment jekk jarawk barranija ma tantx jieħduk bis-serjetà. Plus hawnhekk ukoll għaw nuqqas kbir ta' GPs, infatti vera diffiċli issib ma' min tirreġistra b'GP għax hawnhekk ukoll ma tistax taqbad tmur għand GP li tkun reġistrata ma' GP partikolari u dejjem tmur l-istess wieħed jew waħda insomma fl-opinjoni tiegħi is-sistema ta' Malta tas-saħħa hija ħafna ħjar. X'ma nimmissjax issa, ħaġa li veru ma nimmissjax hija s-sistema ta' skart ta' Malta. M'għandix għaliex ngħidilkom il-fatt li jridu noħorġu il-garbage bags wara l-bieb u jokkupaw l-ispazju fuq il-bankini apparti li vera jidhru koroħ u għandna problema ta' stray cats Malta u ovvjament ma tgħinx il-fatt li ħafna drabi qattaw il-boros u jispiċċaw ħallu mandra. Issa nafu li ovvjament l-ispazju huwa limitat imma jħassra kieku l-gvernijiet ta' qabel ħasbu f'sistema ta' skart, ta' ġbir ta' skart aħjar, ikun hemm inqas ħmieġ u plus tkun iktar konvenjenti għall-familji u għal-residenti in ġenerali. Tieni ħaġa li nimmissja u naħseb di mhux ħatkun sorpriża probabbli hija s-sens ta' komunità li għandna Malta kemm bejn il-familja u kemm bejn il-ħbieb, to be honest. Hawnhekk veru inħoss li sens ta' individwalità milli sens ta' komunità. Hija diffiċli wkoll biex tagħmel biberiji bħala adult ma' nies Olandiżi, infatti jiena s-social life tiegħi aktar ma' nies expats bħali. Imma vera nimmissja dik il-ħaġa Malta fej kulħadd les li jgħinek għall-inqas again fl-esperjenza tiegħi u nħobb l-spontanjetà wkoll tagħna tipo taqbad iċċempel il-nanna tgħidla isma' nan ħaniġi għandek f'tem ta' sija satejn oħra. U again hekk inħoss li r-relazzjonijiet Malta li bnejt jiena u anke ġifier bejn il-familja huma ħafna iktar deep hekk mhumiex at a surface level kif kont qed nipprova nispjega. Hawnhekk hawn kultura ta' tittibbukja l-ħin ma' xi ħadd ma tistax taqbad tmur għall-arrieda jew tibgħat xi ħadd tisma' niltaqgħu llum għax normalment l-aġenda tagħhom tkun ilha bbukjata xhur. Ma nimmissjax il-kultura tax-xogħol u il-lack of work-life balance f'Malta. Jiena naħdem fl-IT by the way u naħseb fin-9 to 5 in ġenerali tipo fil-corporate life inħoss li hemm ħafna micromanagement. Għalqas mill-konverzazzjonijiet li għandi wkoll ma' sħabi jew ma' nies li qegħdin f'industriji simili. Inħoss li l-maġġoranza tal-Maltin
tal-Maltin huma vera workaholics. I mean, I know li l-ekonomija ġabitna ek, tipo viva l-kapitalizmu u li l-ġen tal-ħajja bil-fors taħdem ma tagħmel iktar flus tkun tgawdi ma fl-istess ħin. L-ammont ta' sigħat li taħdem jizek ma tantx ikollok ċans tgawdi, imma in ġenerali nara anke l-Maltin vera komuni tarhom jaħdmu jew fil-weekends jew wara 8, speċjalment freelance life. U hawnhekk veru mhix normali. Infatti l-aġenti hawnhekk qas jaħdmu fil-weekends, jaħdmu strictly mit-2 sal-ġimgħa mid-9 sal-5. Ukoll hija ħaġa komuni li nies tal-familja ġifieri ġenituri jaħdmu inqas sigħat fost il-ġimgħa f'industri corporate ġifieri dik l-iktar ma nimmissjax il-lack of work-life balance li hemm Malta. Għalkemm to be honest imbagħad Malta għandna aktar public holidays u hawnhekk tipo toddhom fuq subajk xi 6. Ħaġa oħra li veru nimmissja hi li wara l-5 jew is-6 qatt ikun għad hemm il-ħajja. Hawnhekk fis-6 u ġieli anke fil-5 fil-weekends fil-5 il-ħwienet ikunu kollha magħluqin, ġifieri tal-ħwejjeġ, il-kafeterija żjalqu fis-6, ġifieri jekk ikollok aptitxi biċċa cake xi 8 ta' filgħaxija. Insa għall-anqas fejn noqogħdu aħna ma noqogħdux ġo belt kbira, aħna noqogħdu ġo dejn bost, ġifieri ovvjament kieku toqgħod xi Rotterdam jew Amsterdam l-esperjenza tkun differenti. Imma xorta anke r-restoranti jalqu veru kmieni, niftakar darba badna bla ikel xi 9:30 ta' bil-lejl għax konna qed nimmuvjaw u konna qed narmaw la mara hekk u ma stajniex insibu delivery sura ta' nies, tipo kull ma kien hemm xi options xi 2 jew 3 li vera kienu limitati fid-9:30 bil-lejl. Malta l-options huma endless, apparti l-ħwienet jibqgħu miftuħin sa xi 7, 7:30, jiġifieri jekk tkun tagħmel qadja wara x-xogħol tkun tista' tmur, imma hawnhekk insa bil-fors tippjana l-qadi għall-ħamis filgħaxija għaliex il-ħamis filgħaxija mbagħad dik il-ġurnata fil-ġimgħa fejn il-ħwienet jibqgħu fid-9:30 imma xorta. It's not the same. Kemm ma nimmissjax il-partiġanizmu politiku. Meta ngħidilkom l-ammont ta' stress li jitlaq minnek meta titlaq minn Malta u ma tkunx ġo dik il-bubble fejn kollox aħmar jew kollox blu hija inkredibbli. Ma nistax nifhem kif għan-nies jekk pereżempju tgħid xi ħaġa favuri l-gvern inti laburist injorant. Jekk tgħid xi ħaġa kontra l-gvern inti nazzjonalist indannat. Ma nistax nifhem għaliex nittrattaw il-politika isom timijiet tal-futbol naf li kulħadd jgħidha imma ġenwinament veru taffettwana bħala pajjiż għax veru żommna lura. Tipo tispiċċa ma tista' tgħid xejn għax tibża li it will be interpreted wrongly u jinnaf telfek xi opportunità xi kun hemm xi ħadd jivvalenak jew mal-ewwel jaqtak li inti ma' partit jew mal-ieħor. U ovvjament din il-partiti politiċi huma to blame ukoll għax literalment toddhom fuq subajk id-drabi li actually ftehmu fuq xi ħaġa u mhux joqogħdu jiġġieldu u jgħidu xulxin jisna xi tfal tal-jerfor. Issa mind you jiena mhux xi waħda li nifhem ħafna fil-politika, ma ma tridx tkun wieħed li tifhem li tinduna li din hija xi ħaġa veru dominanti fil-pajjiż u li ħabba fekk ikun hemm iktar ġlied, iżommna lura, veru tiring li jekk inti ma' partit jew ieħor tkun bil-fors parti mill-identità tiegħek. I don't get it. Issa naf li qed li mhux ħansemmi l-ikel imma ħaġa li veru nimmissja u ma kontx nirrealizza kemm tagħmilni kuntenta hija t-toma tal-frott u ħaxix u tal-ħwawar Maltin. Hawnhekk l-affarijiet speċjalment li jikbru fis-serer lokali li huma iktar tipu Mediterrani bħal tadam u hekk veru bla toma u veru jagħmlu differenza fl-ikel li sajr speċjalment jekk tħobbu sajru bħali. It's not the same. Infatti għalhekk intellaw il-kunserva hawnhekk għax anke biex issib kunserva veru tajba, veru diffiċli u veru tagħmel differenza fil-platt jew f'biċċa ħobs insomma. I mean hawnhekk għandhom ta' il-frott u l-ħaxix li huwa ta' hawnhekk. Imma aħna mdorrijin, ovvjament, bikel tipiku Mediterranju. So il-fatt li hawnhekk ma ssibx l-istess prodott Mediterranju bit-toma u hekk, taffetwani. Ma nimmissjax l-istil ta' kif nibnu. Issa mhux qed ngħid ovvjament il-bini tipiku Malti bil-galleriji żbieħ jew il-vilel tal-Madlina jew tal-Melliħa għax dawk ovvja tkun ibbilaħ biex tgħid li huma koroħ. What I mean is the average normal apartment li nibnu li il-maġġoranza tan-nies jaffordjaw, tipo ir-residential areas normali. Nibnu literalment hekk, tiftaħ it-tieqa jew gallerija u tara il-persuna ta' qudiemek. Ma jtaġobniex ukoll ċertu layouts ta' blokkok u appartamenti il-maġġoranza tagħhom għall-inqas kollox imxattar, tipo ma nistax nifhem kif il-Maltin ma jibnux normali b'kaxxa. I mean dila tiġri ġifieri ta' mhux issa biss imma Mezmin peress li ma kienx hemm biżejjed regolarizzazzjoni. Nispera ta' tajba, kulħadd kien jagħmel li jrid,
spiċċajna f'dal punt insomma li jgħider kollox imxattar u ma jagħmilx sens il-bejt taħt ieħor jagħti għal taħdejk, ma nafx. U anka il-fatt li kmama ma tantx għandhom twieqi hawnhekk vera toġobni li letteralment ikollok living room jew bedroom b'twieqi daqsiex għax jidħol ħafna dawl. Plus anka l-faċċati jidhru isbaħ ħabba fek u dik il-Malta l-faċċati men tara triq daqqa blokkek, daqqa blokka oħra, kulur differenti u veru taffettwa l-estetika tal-pajis, anka l-fatt li il-wires kollha mal-faċċati veru ikerħu hawnhekk quddiem il-blokka, quddiem id-dar tiegħek normalment ħassib balla siġar u mhux xeba toroq dojo li Intement għandek karozza parkjetaw, għat għandek fej tgħaddi. Ma tirrealizzax kemm l-estetika tal-pajjiż taffettwalek ukoll il-kuntentizza, il-fatt li tkun qed timxi f'ximkien sabiħ, ħossok aħjar. Ma nafx kif spjega, ma nafx ix-xjenza warajha imma ħediki. Ħansemmi xi oħra li ma nimissjax, ħalli issa mbagħad fl-aħħar nispiċċaw fuq nota tajba. Ovvjament not going to be a surprise imma ma nimissjax il-ġen fit-toroq u di mhux qed ngħid ġust it-traffiku. Il-kif isuqu il-maġġoranza tal-Maltin u tiġi tgħidli li ħafna il-problemi huma l-barranin għax il-Maltin slavaċ ukoll biex isuqu. Kulħadd jaqsam bla-doċċ, again mhux il-barranin jaqsmu bla-doċċ imma anke il-Maltin stess. Kulħadd jaqaf fin-nofs, kulħadd jipparkja fejn ġiġi. Ħaġa li vera ma nimmissjax ukoll il-ġen ġol qalba tar-raħal u tal-villaġġi u tal-bliet tipo jiena nqod bil-Kirkara u Naxxar Road hija triq kollha ħwienet. Kemm hu sabiħ kieku nkun nista' mmur ġol qalba tar-raħal jew tal-belt insomma. Nagħmel il-qadi mingħajr ma jkolli balla karozzi u balla pollution ġom nifsejja. Hawnhekk vera ħaġa li veru toġobni u li veru kieku nimmissja minn hawn ma nixtieq li għadha Malta hija li ċentri tal-bliet huma completely car free zones li ma nistax nifhem għal l-mosta kienu għamluha hekk u neħewa imma meta ngħidilkom id-differenza li tagħmel fil-burdata tiegħek li tista' tmur u tgawdi l-paċi, u mhux ġast paċi tan-natura li tmur ġo park, imma paċi ħatmur tieħu kafè, ħatmur tieħu te, ħatmur tixtri, ħatmur sas-suq u ma tarax karozza mġidma laqas ġifieri parkjata. Huwa feeling li veru diffiċli tifhmu unless ma tkunx tgħix barra u tgħix hekk u mbagħad tmur lura Malta u tgħid oh my god x'ġen. L-aħħar ħaġa li veru nimmissja u li naħseb hija l-ikbar ħaġa probabbli u hija biżżejjed li tiġbidni lura Malta u dik hija l-kultura ġenerali tal-pajjiż. Mhux jiġifieri biex ngħid kontra l-Olanda jew l-Ewropa ta' fuq ta' ġifieri, imma nħoss li speċjalment il-pajjiżi Mediterrani u nħoss li Malta minħabba l-istorja rikka li għandna kultura veru sabiħa, kultura ta' familja, kultura ta' festi, kultura ta' xalar, ta' ikel, tradizzjonijiet, il-mużika, ma nafx. Dak kollu li għamilna Maltin, insomma, dak kollu li jifforma l-identità tagħna. Nħoss FOMO qawwi meta jkun hemm xi festa u kulħadd barra jiċċelebra jew hekk by fest I mean ġifieri anke festi pubbliċi. Hija xi ħaġa li vera konnu for grant. I mean ovvja meta tkun barra minn Malta veru tibda tirromantiġizza ħafna mill-affarijiet lura f'pajjiżek, imma naħseb huwa tajjeb li nirromantiġizzaw dal-affarijiet għax huma affarijiet li jagħmluna minn aħna, huma affarijiet li ma mistniex nitilfu, huma affarijiet li fil-verità ifakruna li għandna nkomplu niġġieldu biex pajjiżna jkun aħjar għax ma nistgħux nitilfu dawn l-affarijiet li jiddistingwixuna minn pajjiżi oħrajn. Infatti again għalkemm jiena kont ngħid li nitlaq għal dejjem qabel ma ġejt noqgħod hawnhekk, issa m'għadniex naħseb hekk għaliex ma naħsibx jiena kapaċi li ngħix il-bogħod mill-kultura tiegħi u minn fejn trabbejt u hekk għal dejjem. And I'm okay with that to be honest. Iba provajt hawnhekk u nħobbu xorta ħafna waħda, ġifieri ħanimmissja l-Olanda meta eventwalment naħseb immorru lura għall-inqas bħalissa dak kull pjan, imma li tlaq ġelitni nirrealizza li fil-verità there is no place like home, as cringy as that may sound. Dawk kienu l-10 affarijiet li nimmissja jew ma nimmissjax. Please ħalluli fil-comments x'taħsbu fuq li qed jekk taqblux magħhom jew ma taqblux. Grazzi ħafna tal-li rajtu dan il-video, tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe u jekk forsi għandkom xi suġġerimenti oħra ta' x'videos nista' nitfa' li huma simili ta' dawn, forsi jinnaf intom xi Maltin ukoll qed taħsbu li tmorru tgħixu barra minn Malta, tiddejqux tħallhomli fil-kummenti. Narakom fil-video li jmiss, nispera li jkollkom ġurnata tajba. Ciao ciao!